Ġenituri li ma jgħixux flimkien u li minħabba l-pandemija tal-COVID-19 ma kinux qed jaraw lil uliedhom jistgħu jibdew jikkomunikaw ma' wliedhom permezz ta' mezzi audiovisivi. Il-Ministru għall-Familja Michael Falzon ħabbar lil ħamis il-Qorti tal-Familja perseduta mill-imħallef Joseph Vella laqgħet ir-rikors dwar l-aċċess tat-tfal b'superviżjoni. Michael Falzon semma kif xi ġenituri qed jużaw is-sitwazzjoni preżenti biex jilimitaw l-aċċess lil ġenitur ieħor milli jaraw lil uliedhom. Bieraħ għamilna rikors il-qorti fejn tlabna dawk il-tfal kollha fejn taħt il-professjoni tal-istat biex ngħidlek ikollhom aċċess fuq bis-saħħa ta' mezzi elettroniċi. Ħaġa li hija għandha tagħti daqsxejn soljev ngħid jien u nappella lill-ġenituri kollha biex ma jużawx din is-sitwazzjoni u l-itfal bħala ballun ta' bejniethom. Fl-aħħar ġimgħat l-Aġenzija Appoġġ ħadmet biex ikollha l-infrastruttura għalhekk dan is-servizz se jibda jingħata b'mod immedjat u taħt is-superviżjoni tal-uffiċjali tagħha.